Ħolma li qed issir realtà hija dik li l-Enemalta tinvesti mhux biss pajjiżna iżda anke lil hinn minn xtutna. Nhar it-tlieta kien il-Prim Ministru nnifsu li żar is-sit tal-investiment fil-Montenegro. Mal-Ministru tal-Enerġija żar il-Muntanja ta' Możura, post ideali biex tkun ġenerata l-enerġija mir-riħ. Dan b'investiment ta' 80 miljun euro li se jsir bisħab bejn l-Enemalta u Shanghai Electric Power. Dak li se jsir mhux biss se jkun ta' benefiċċju għal Montenegro iżda anke għal pajjiżna. Il-Prim Ministru spjega l-vantaġġi ta' proġett bħal dan. Grazzi għal fiduċja li tawna, in-nies irnexxina ndawru l-Enemalta minn kumpanija li kienet f'xifer falliment għal kumpanija li issa qiegħda fuq sisin sodi u kapaċi mhux biss tinvesti f'pajjiżna ma tinvesti barra wkoll. Il-flus li ħanku qegħdin naqalgħu minn dan l-investiment għax dan huwa investiment li ħajkun qed jirrendi l-flus, ħajkun qed jgħinuha biex inkomplu ninvestu f'pajjiżna, pereżempju fil-qasam tad-distribuzzjoni tal-elettriku. Fil-proġett ta' dawn it-turbini l-Enemalta u Shanghai Electric għandhom 70% tas-sem fil-waqt li 30% huma fidejn Envision Energy li tipproduċi t-turbini u Vestigo Capital, kumpanija privata fil-pajjiżi Balkani. Fuq il-post wieħed seta' jinnota li l-pedament għal dan il-proġett diġà lesti. Il-Ministru għall-Enerġija Konrad Mizzi spjega li l-miri sa meta jkun lest il-proġett huma ambizzjużi. Ħarġu l-permessi kollha, sar site preparation kif diġà rajtu, tlestew l-istudji kollha, warajna għandna l-Wind Measurement Station, il-kuntratti tal-IPC tal-construction qed jitlestew u f'April se jibdaw is-civil works. L-intenzjoni huwa li sal-aħħar tas-sena jkollna l-ewwel turbina li se jkollha għoli ta' aktar minn 150 metru bit-turbina kollox installata u sa 2017 sal-aħħar tas-sena ikonna biex ngħidlek il-wind farm kollu qed topera. Il-Prim Ministru stqar li l-bidla li rat l-Enemalta u li qed tagħmel proġett bħal dan possibbli tista' sservi ta' mudell għal kumpaniji oħra. Dan huwa il-mudell li juri li l-affarijiet jistgħu jittiebu, jistgħu jsiru b'mod professjonali, huwa l-istess ħsieb li ħajgwidana meta fil-ġimgħat li ġejjin ħankoqgħu naħdmu fuq l-Ermalta. L-Ermalta wkoll nemmnu li għandha potenzjal kbir, potenzjal li ndawruha nagħmlu la turnaround ukoll u l-hemmhekk ħankunu qegħdin mixin.